Kif is-Citizen Science Finch Research Program tal-Gvern Malti li daħal fil-5 sena konsekuttiva tiegħu bl-implementazzjoni ta' deroga juri l-impenn fil-rikonċiljazzjoni tal-isforzi għal konservazzjoni u tradizzjonijiet soċjokulturali. Il-Federazzjoni Kuċċaturi Nassaba u Konservazzjonisti l-FKNK qalet li min-naħa l-oħra il-BirdLife Malta qed iddajjef dawn l-isforzi biex tirrifjuta li taqdi l-obbligi tagħha bħala rappreżentanta lokali tal-Euroring jew European Bird Ringing Scheme. Messaġġ li talla fuq il-medja soċjali l-President tal-FKNK Lukas Mikallef jingħad li r-rifjut tal-BirdLife li tonora kontratt tas-servizz flimkien mal-oppożizzjoni tagħha ħruġ tal-liċenzja għar-ringing tal-asafar lil Bird Ringer Irlandiż l-esperjenza liċenzjatu maħtur mill-Gvern juru livell ta' noqqas li ma jistax ikun injorat u fakkar kif is-sistema tal-Bird Ringing tal-BirdLife li jista' jsir f'kull ħin tal-ġurnata u kull imkien, inkluż santwarju tal-asafar, il-qabda medja annwali ibis ta' 9 asafar tal-għana fuq medda ta' 44 sena. Min-naħa l-oħra, il-nassaba Maltin u Għawċin b'regolarmenti stretti u restrittivi irnexxielhom jaqbdu medja ta' 1137 asfur tal-għana fuq medda ta' sentejn. Mikallef spjega kif dawn l-asafar tal-għana jinħelsu mill-ewwel lura fis-salvaġġ wara li jiġu ċċekkjati għal ċriket xjentifiċi. Din id-dejta min-nassaba tenfasizza l-effiċjenza tal-programm u l-kontribut tar-riċerka sirja kontra dik tal-BirdLife. Għal kif għalhekk biex jitwessa l-iskop xjentifiku tal-programm, l-FKNK fittxet kooperazzjoni internazzjonali bl-ingaġġar tal-Bird Ringer kwalifikat Declan Coney biex japplika ċriket xjentifiċi għal dawk li ma kellhomx fil-ħin tal-qbit. Minkejja dan, il-BirdLife għażlet ma tieħu sehem f'dan il-programm anke jekk flaqat mal-Kumitat Ornis qablet li tforni ċriket xjentifiċi kodifikati b'mod uniku kif meħtieġ. Min-naħa l-oħra, il-BirdLife permezz tal-kap eżekuttiv Mark Sultana qalet li t-talba l 600 ċirkett ma ntleqetx għax iridu jkunu ċerti l-persuna ġenwina u kwalifikata. Qal ukoll li l-BirdLife mhux se jkun kompliċi f'dak li diskritt bħala legalità u ngan bl-intenzjoni li wara d-deċiżjoni tal-Qorti tal-Ġustizzja tal-Unjoni Ewropea il-prassi b'xi mod tidher li xjentifika u għalhekk qed tagħmel l-almu tagħha biex il-Kummissjoni Ewropea tieħu azzjoni immedjata.